F'Ottubru li għadda l-azzjeħ ta' turisti li żaru pajjiżna kien stmat li laħħaq 313,705 persuni li huwa żieda ta' 31.1% meta mqabbel mal-istess xahar sena qabel. Dan ir-riżultat sinifikanti li joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jispikka wkoll meta jitqabel mal-eqqel tas-sajf tas-sena li għaddiet, tant li ċifra f'Ottubru kważi laħqet dik ta' Awwissu tas-sena l-oħra meta kienu ġew biss 276 turist iżjed. Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena li qed tkompli tirriżulta l-aħjar sena fl-istorja turistika ta' pajjiżna, it-turisti li waslu ammontaw għal 2,599,155 persuna li huma żieda ta' 31.6% fuq l-istess żmien fl-2022. L-infiq sħiħ mit-turisti f'dan il-perjodu kien stmat li laħħaq 2.4 biljun euro, żieda ta' aktar minn 600 miljun euro jew 34.5% ogħla minn dak li kien irreġistrat is-sena l-oħra. Anke l-infiq sieħ ras għal ras mit-turisti żdied minn 894 euro fl-2022 għal 914 euro din is-sena. Skont l-istatistika tal-NSO f'Ottubru li għadda aktar minn 90% ta' dawk li ġew fostna għamlu dan għall-btala filwaqt li l-bqija ġew Malta għal raġunijiet ta' xogħol. Meta mqabbel m'Ottubru tas-sena l-oħra, l-attaljier li għamlu fostna turisti tela bi 30.7% u qabeż iż-2 miljun lejl. Iżjed minn 85% kienu fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva u oħrajn li jinkrew. It-tul medju ta' dawn iż-żjajjar kien jammonta għal 6.6 iljili. F'Ottubru ta' din is-sena, in-nefqa sieħa tat-turisti qabżet 300 miljun euro li hija żieda ta' 39% fuq l-istess xahar ta' sena ilu, waqt li l-infiq medju kull lejl kien stmat għal 145 euro u 90 ċenteżmu.